Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Kollox mitmum. Fidejk jinnerħi ruħi. 3 mill-aħħar 7 kelmiet li Ġesu qal meta kien imsallab fuq is-salib. Ġraja li kienet infakra fil-purċissjoni tradizzjonali li ssir ta' kull sena fil-Ġimgħa l-Kbira. Kienu ħafna dawk li niżlu fit-toroq Maltin biex isegwu mill-qrib il-purċissjoni. Fil-parroċċa ta' San Ġorġ f'Ħal-Qormi din ma kienitx eċċezzjoni. Purċissjoni li ħafna Maltin jagħmlu għaliha kif għandha is-set komplut tal-vari. Għal uħud minn dawk li l-ġimgħa wara nofsinhar attendew għall-purċissjoni din hija tradizzjoni li ġġib fit-tmiema il-jum tal-Ġimgħa l-Kbira. Għal oħrajn il-purċissjoni hija opportunità biex jiftakru fid-tbatija li għadda minnha Ġesu meta salva lill-umanità mid-dnub u għalhekk isservi bħala mument ta' riflessjoni. Minkejja li l-jum tal-ġimgħa beda kemm xejn imsaħħa bit-temp żamm u għaldaqstant il-purċissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira fl-irħula Maltin u Għawċin setgħet toħroġ kif ppjanat. Bħala sinjal ta' rispett, il-bnadar fuq il-bjut ittajru meż-żasta u kienu ħafna dawk illi libsu l-iswed.